Il-kel ta' rati tal-qalb huwa mod faċli biex wieħed jiċċekkja s-saħħa. Għal-biċċa l-kbira tal-adulti rata mqjusa normali dvarja minn 60 sa mit-taħbita kull minuta. Din ir-rata tista' dvarja minn persuna l-oħra brata għolja jew baxxa kultant tista' tkun sinjal ta' nkwiet. Wieħed minn kull 3 persuni f'ħajtu se jbati minn waħda minn daw il-kundizzjonijiet li jaffettwaw ir-ritmu tal-qalb. Ġifieri hija kundizzjoni komuni, hija kundizzjoni li kapaċi ġib komplikazzjonijiet serji, għalhekk importanti li l-problema nidentifikawha kmieni biex hekk inkunu nistgħu nieħdu miżuri biex innaqsu l-komplikazzjonijiet. Hemm diversi kawżiet li r-rata tal-pals tista' titbaxxa, fosthom minn medikazzjoni jew tendenzi tal-irqat. Min-naħa l-oħra l-eżerċizzju u stimulanti fost oħrajn jistgħu jissarfu f'rata aktar maġla. Kollha kemm aħna nibdew nieħdu ħsieb saħħitna minn età żgħira, l-aħjar ħin biex tiċċekkja l-pols. Idealment mumenti fejn inti kalm, ma tridx wisq. Kull ma trid fil-verità 15-il sekonda tot il-pols tiegħek, u mbagħad tagħmel times 4 u hekk għandek idea ta' kemm ir-rata tal-pols fil-minuta. Professjonisti tas-saħħa jwissu illi jekk wieħed ħoss qalbu tħabbat malajr wisq jew bil-mod wisq jew qed taqbeż taħbita għandhom minnu fih ifittxu assistenza medika.